Bid-deputati nazjonalisti ridu aktar żmien fil-waqt li l-membri parlamentari laburisti għet jitolbu għal debattitu bla telf taħin, teżisti asma bejn iż-żewċ naħat tal-Kamra dwar ir referendum fuq id-divorzju. Flaqa taħra u storbjuza fiħdan il-Kumitat Parlamentarja l-Affarijiet tal-Kamra i preseduta mill-Speaker Michael Frendo jirriżulta l-kwistjoni ta' divorzju et tkompliġi pa atmosfera diviziva bis bejn iż-żewġ partiti politiċi ista' anke stess. Fuq naħa, il-Partit Laburista għet jitlob biex il-diskussjoni sir il-ġumma tal d diħla. Iżda l-lider tal-Kamra Tonio Borċ għet jargumenta li jeħtieġ aktar zmin, għax il-Partit Nazjonalista għandu jrit jiddiskuti fiħdan il-grupp parlamentari il-mozzjoni mresqa t mill-Partit Laburista dwar il-referendum konsultattiv u l-mistoqsija li tritt t-fassal f'dan rigward. Il-Viċi Prim Ministru Tonio Borċ insista li mwistiju jittollera pozizjoni fuq mozzjoni li tres bis it tnejn li għadda, Minnaħat jew d deputat meċxej laburista Anġlu Faruġa akkuza l-Dr. Borċ b'tattika ta' dewmin. Anke d deputat nazjonalista Ġefri Politin Orlando sfida fida l-Ministru Borċ u saħaq li l, l maġġoranza ta' deputati parlamentari iridu li d-debattitu jisir mill-aktar fis possibli. Għalkemm mhux membru tal-Kumitat, dentist Politin Orlando attenda l-laqata l-erba fil -udu. Sosna prim Ministru stess il-mozzjoni tiġi trattata minnu fiħ, minn Dr li ma jaqbilx. Jeffrey Pulutin Orlando li kienu li prezenta l-Private Members Bill fl ta' sena l-oħra għall-introduzzjoni ta' divorzju għan li kif proposta l-mistoqsija ta' referendum rifletti li l bozz tal iġi li hemm qudiem il-Kamra. Fisser kif huwa l bozz u mhux il-mozzjoni ta' referendum li qed tinstiga firda minn partij tal lieħor Intant il-Web Laburista ġew mizzi l-erba' wara nofsinhar talab biex il-Parlament jitratta l-kwistjoni f'seduta l-ħamis. Aktar tard li speaker Michael Frendo għadda ruling u rifjuta talba tal-oppozizjoni. Jider li sakem ħareġ bid deċizjoni tijaw li speaker il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi u l-Kap tal-Oppozizjoni Joseph Muscat kellom l-aqa dwar il-referendum fuq id-divorzju fil-bini tal-Parlament stess.